Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-Eżis l-lum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Piju 10. Illum ukoll qegħdin niċċelebraw l-ewwel anniversarju minn meta l-Isqof Anton Tewma laħa Isqof Tawlix, għalhekk jixraq ukoll li nitolbu għalih. U għedin nofru di l-Quddisa għal kelinu zammit. U għalek biex nitħejjaw għal dal-misteru li jissa għedin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fijom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, biwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti mlejt lil Papa San Piju 10 bil-erf tal-sema u l-qawwa tal-Apostli biex jaħdem għal ħarsien tal-fidi Kattolika u għat-tiġdid ta' kollox fi Kristu. Fit-tiba tiegħek għatina li aħna nimxu fuq it-twissijiet u l-eżempju tiegħu ħalli niksbu l-premju ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Rut. Naomi kellha wieħed jiġi min-naħa ta' żewġha. Kien bniedem għani ħafna mill-familja ta' Elimelek u kien jismu Boaz. U Rut, il-Moabija, qalet lil Naomi: ħammur fir-raba u nlaqqat iżbul minn wara min juri ħniena miegħi. U Naomi weġbita: mur binti. U marret laqqa fir-raba minn wara l-ħassada u messita għalqa minn ta' Boaz li kien wieħed mill-familja ta' Elimelek. U Boaz qal lil Rut: ara, qiegħda tisma' binti, tmurx tlaqqat fl-għalqa oħra u anqas m'għandek twarrab minn hawn. Ibqa' mal-ħaddiema bniet tiegħi. Żomm għajnejk fuq l-għalqa li jkunu jaħżdu u imxi warahom. Ara, wissejk lill-ħaddiema biex ma jmissukx. Meta jieħdok laċċ mur ħdejn il-ġarar u ixrob mnejn ixorbu il-ħaddiema. U niżlet wiċċha fl-art u qaltlu: kif sibt ħniena f'għajnejk u ħarist lejja, jien li mara barranija. U wieġeb Boaz: qaluli kull ma għamilt mal-kunjata wara l-mewt ta' żewġek. Ħallejt lil missierek u lil ommok u lill-art twelidek u tlaq tal-ant poplu li jien xejn ma kont tafu qabel. Boaz ħal ir-Rut u saret martu u resaq lejha u l-mulej tali titqal u tilet iben. U n-nies bdew jgħidu lil Naomi: imbierek il-mulej li ma ċaħdekx minn qarib f'Eddej illum. Ismu jkun magħruf f'Iżrael u jfarraġlek ruħek u jwiżnek fi xjuħitek għaliex wilditu mara ibnek li tħobbok u li għalik hija aħjar minn 7 wlied. U Naomi ħadet lit-tarbija u qeditha f'ħoġora u ħaditha biex trabbija. U n-nisa tawa isem u qalu: Naomi tweldilha tifel u semmewh Boeb u missier Ġesse li hu missier David. Din hija l-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej flimkien. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej,
kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol, ħini int u risqek tajjeb. Flimkien, ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja għammiela fl-irkejjen ta' darek u liedek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Flimkien, ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Flimkien, ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-missier tagħkom wieħed hu, dak li hu fis-smewwiet. U l-mexxej tagħkom wieħed hu, il-Messija. Alleluja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u d-dixxiepli tiegħu u qalilhom fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittieba u l-Fariżej. Mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh. Iżda tagħmlux kif jagħmlu huma. Għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jorbtu qated kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor. Waqt li huma stess anqas b'sebaħħom wieħed ma jridu jħarkuhom. Kull ma jagħmlu jagħmluh għal għajnejn in-nies, għalhekk ikabbru l-filatteri u jtawlu l-ġmiemen tagħhom. Iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min isellmilhom fil-pjazzez u li n-nies isejħulhom Rabbi. Immintom tħallux min isejħilkom Rabbi, għax li mgħallem tagħkom wieħed hu, u intom il-koll aħwa, u ssejħu lil ħadd missier fuq din l-art, għax il-missier tagħkom wieħed hu, dak li hu fis-smewwiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja, għax il-mexxej tagħkom wieħed hu, il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej. Fil-Vanġelu li qrajna l-bieraħ, Ġesu fakkarna fil-kmandament il-kbir l-imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn. Għalinna l-ewwel wieħed hu l-imħabba lejn Alla. U minn din l-imħabba lejn Alla toħroġ imbagħad il-mod kif aħna nistgħu inħobbu u ngħixu mal-oħrajn. Aktar ma nagħmluha ma' Alla, aktar ma nkunu qrib tiegħu, bo speċjali fil-kelma u fl-Ewkaristija, aktar il-mentalità ta' Alla taffettwa l-ħajja tagħna u nibdew naġixxu aktar bil-mod kif jixtieq Ġesu. Bħat-tfal iż-żgħar li jitgħallmu mill-kbar meta jħarsu lejhom. U nistgħu ngħidu l-Vanġelu tal-lum u kontinwazzjoni ta' dan. Jekk inħarsu lejn kif iġibruħu Alla li kien Alla xejdilna San Pawli ċekken billi l-ewwel qabel kollox minn Alla sar bniedem, minn kreatur sar kreatura, imbagħad għex bħalna bid-dbatijiet u l-proċess tal-ħajja naturali kif ngħixu kull wieħed waħda minna u sofra wkoll għalina sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Ma kienx ifittex li jkun moqdi imma li jaqdi. Ma kienx jgħid lin-nies x'għandhom jagħmlu jiddettalhom ħajjithom
imma kien aktar jismagħhom u jgħinhom huma stess biex bil-mod il-mod jiskopru l-imħabba t'Alla. Hekk għamel pereżempju ma' Mattew, ma' Zakkew ukoll. Ma qatx jagħmillu prit kien lil Zakkew, għadda minn fejn u raħ u qallu nixtieq niġi nikol għandek. U b'dak il-mod sempliċi Zakkew ikkonverta. U dan l-istil ta' Ġesu illum qed jissuġġieru jgħinna u stess fil-Vanġelu. Qed jgħidilhom l-ewwel qabel kollox toqgħodux tgħidu lin-nies x'għandhom jagħmlu għax minn banda tgħidu mod u għallilhom isemgħu milli jgħidu għax it-tagħlim hu tajjeb, però mbagħad tgħixu mod ieħor għalhom tfittxux li tkunu stmati, li tfittxu l-postijiet ta' quddiem fis-sinagogi u affarijiet bħal dawn għax l-importanti kif qal Ġesu li tkun għaddej. Għalhekk hemm nitolbu l-mulej l-unjenna biex nifhmu aktar dan is-sens ta' għaddej li jekk inħarsu lejn Ġesu nistgħu nitgħallmu ħafna minnu. Fiskiet nitolbu fuq dan. U sanmu bil-wifqa u rresqu it-talbit tagħna lill-missiera tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja għall-Papa l-isqfijiet tas-saċerdoti, mo speċjali llum għall-Isqof Anton Tewma fl-ewwel anniversarju mill-konsagrazzjoni tiegħu. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanina ukoll it-talba ta' kull wieħed u waħda minna hawn preżenti. Nitolbu kellna biex fuq l-eżempju ta' Ġesu infittxu li naqdu aktar milli nkunu moqdija. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanin ukoll it-talba tal-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju. Kun magħhom int u jipprovdilhom rajja li jilqgħuhom. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna lill-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej ilha l-offerta li qegħdin nagħmlulek. Watina l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex kif għallimna San Papa Piju 10 niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa bil-qima kollha ta' qalbna u nirċevuha f'fidi sħiħa. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irroddulek ħajr biblek għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li int bagħtulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet.
imbierek. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajb qasam tal id-dixxibli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr tal id-dixxibli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mew tijek mulej, nxandru bil-feħl għaw minn tijek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġu tas-salvazzjoni, u rraddu lek ħajra xoġbok til-qana un qudiemek biex naqdu. U mitxa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jena nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Kelinu Żammit, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatrinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Giuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla. Neħid nubiet ta' dinja ħanna Talla li neħid nubiet ta' dinja ħanna Danu il-ħaruf ta' danu li neħid nubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Papa San Piju X, nitolbuk mulej Alla tagħna biex bil-qawwa ta' dal-ikel tas-sema nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi u nkunu qalb waħda bejnietna fl-imħabba. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.